Fl-aħħar 24 siegħa ġie reġistrat każ wieħed ġdid ta' COVID-19 fil-Gżejjer Maltin sabiex issa l-każi totali minn Marzu 2020 jammontaw għal 30,590. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li fiequ 5 persuni oħra bit-total ta' persuni mfejqa f'pajjiżna jammontaw għal 30,147. Fortunatament bejn il-ħadd u tnejn l-ebda persuna ma tilfet ħajjita kawża tal-virus u għal daqstant il-fatalitajiet għadhom qed jammontaw għal 420. Dan kollu jfisser illi il-każi attivi issa naqsu għal 23 sal-jum tal-ħadd kienu 288,195 il-persuni li tlaqmu bisħieħ biż-żewġ dożi tal-vaċċin jew bid-doża unika tal-Johnson & Johnson. Intant ħaddiema u membri fl-industrija tad-divertiment u l-arti għadhom qed jappellaw lill-awtoritajiet konċernati sabiex ma jibqgħux jiddiskriminaw fil-konfront tagħhom u jirrilassaw numru ta' miżuri sabiex ikunu jistgħu jersqu qrib in-normalità mwiegħda lilhom mill-Gvern. Għaldaqstant, tliet oħra, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Industrija tal-Arti u d-Divertiment mistennija torganizza dimostrazzjoni fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Dan għalkemm fl-aħħar sigħat kienu skedati diskussjonijiet mill-istess assoċjazzjoni mal-awtoritajiet kompetenti.